jiena kważi nsiba simpatika li inti taqbiżlek, sew, nsiba simpatika. Anka xejn il-mara tiegħi taqbiżilha, nar ta' tiben il-mara tiegħi, dak it-tip li fus qasir, tisplodi u 3 minuti wara qed tandaqni u tbusi isu ma ġara xejn, jiena nkun għadni maħruq ma so. U nsiba ħelwa ħafna lil ħaġa, nsiba għandi affezzjoni kbira għal-mara. Però mbagħad hemm min li l-parti malvaġa tiegħu, malizzjuża, jippratika f'affarijiet li huma ħafna iktar ħodor minn sempliċiment taqleb l-oasis. Affarijiet ovvjament innaf, til, ġenoċidju, stupru. Daw l-affarijiet li huma għalija huma jekk hemm personifikazzjoni tax-xitan huma dawn l-uħut li lesti li jipperpetwaw affarijiet bħal ġenoċidju, stupru ta' tfal, affarijiet. Għafek minuta. Ġiet qed tgħid li x-xitan iġalni nagħmel dawn l-affarijiet? Le, jien qed ngħid li bniedem ma jistax ikun esklusivament ġbija Alla jekk hemm affarijiet li fih. Għax kun għadu ma skopriex imma. Jasal. Imma ma ħansasik mistoqsija oħra forsi hawnhekk naħseb partikolajti li u jien mhux qed noħodha. Għax jien aslu. Ma inti qed tgħid li fil-bniedem jeżistu kemm iġbijat Alla u l-iġbijat tax-xitan u l-bniedem irid jażel jekk u ix ħajsegwi is-sejħa satanika, so to speak, jew is-sejħa. Mhix qed ngħid. Posti mela għadni ma fimxejk. Mela, erġajna. Il-bniedem inklinat iva, dej il-ħażen. Inklinat. Ma kif jista' jkun inklinat li l-ħażen u jkun ġbija Alla. Jiġifieri il-bniedem mhuwiex purament ġbija Alla, huwa ġbija Alla plus din il-problema li kultant jagħmel affarijiet ħżiena ħafna. Kull persuna hija iben jew bint Alla. Issa jiena nista' ngħid li minix mhux tommew ta' missieri. Ħanġibha simplifikaw ħafna. L'aqwa mod. Jien mhux tommew ta' missieri, tal-kemm hekk li għandi kun jom iżara, għax missieri kull jom iżara, eċetera, eċetera. Issa, jiena nħobbu lill-missieri. Imma mhux bil-fors dejjem update dak li qalli missieri. Ma nista' ninnega li jien minix ta' missieri meta ma updatewx? Le. U l-istess. Issa l-bniedem iva, ġo fiha, għandu din inklinazzjoni. Tant kemm kien jaf li Alla tant kemm jaf li aħna iva fraġli u dimidnub. Li kellu jsir bħalna u jagħtina mappa li twassalna għas-saltna tiegħu. Dik ngħidu l-ġenna. Tista' tieni d-definizzjoni għax naħseb hawnhekk qed neħel mela. Issa. Id-definizzjoni ta' ġbija Alla x'inhi? Li jien tiegħu. Mhux li tixbħu perfettament. Kristu għalinna kunu perfetti bħalmu perfett missirkom fis-sema. Hija mixja. Meta nagħmlu din il-mixja, hemm ukoll xi kwalità ta' mhux premju, benefiċċju li noħduh mhux biss fis-sema, imma noħduh anke f'din id-dinja. Mela. Ħana għandik li ngħidu l-grazzja ta' Alla. Issa jiena din il-grazzja ta' Alla nitlifa. Il-grazzja ta' Alla meta jien għandek qisu żewġ sockets tad-dawl, il-male u l-female u jinqabbattom. U hemmhekk jiena connected ma' Alla. Però meta jiena niddeċiedi li mmur kontra l-kmandamenti, jien hemmhekk I disconnect. U għalhekk għandi bżonn. Il-kodiċi morali tal-Kattoliċiżmu, sorry, qed insaqsik biex nifhem. Is-sinsla tiegħu huwa l-10 kmandamenti. Ma dak huma huma s-sisien. Issa ġejja tieni minuta, ġejja dik. Skużani. Ġieri, meta aħna jiena għażilt li ninfaqani daj pereżempju. Qed nikser il-kmandament u I disconnect.
Tisma' Waze. Dila qed jgħid.